Kamara Mamadi, raġel mill-Gini ta' 31 sena, ġie kkundannat 9 xhur ħabs sospiżi għal sena u nofs kif il-ħadd tressaq il-qorti akkużat li jagħmel użu minn dokument fals fost oħrajn. Huwa tressaq il-qorti wara li nhar 8 ta' Lulju instablu dokument fals waqt spezzjoni għall-arrieda mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni u l-Arajju fil-Marsa. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Carl Roberts qal kif l-imputat kellu dokument falsu li jagħmel dikjarazzjoni falsa dwar l-istess dokument meta kien mitkellem mill-pulizija. Min aktar stħarriġ li għamlet il-pulizija instab li l-akkużat xtara dokument fals għal 400 euro. Huwa wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Intant meta l-prosekuzzjoni qiset l-ammissjoni fi stadju bikri u anke l-fedina penali nadifa tal-imputat ma oġġezzjonax għal pena minima. L-ispettur Roberts żied jgħid li ma jistax jifhem għala Mamadi kellu dokument fals meta kellu dokumenti oħra leġittimi. L-avukat difensur Mark Anthony Mifsud Kutajjar qal li jemmen li f'dan il-każ il-qorti għandha tikkunsidra s-sitwazzjoni u anke l-fatt li l-imputat ikkoopera mal-pulizija. Għalhekk huwa talab li s-sentenza ma tinkludix ħabs imma jinstab rimedju ieħor. Il-qorti perseduta mill-Maġistrat Leonard Caruana wara li qiset kollox sabet l-akkużat ħati u kundannatu 9 xhur ħabs sospiżi għal sena u nofs. Il-qorti ordnat ukoll li konfiskar tad-dokument fals.